Ħadd it-tajjeb. Illum, 6 ta' Settembru, nilqakom għall-quddiesa ta' 23 Ħadd ta' żmien ta' matul is-sena mill-Kappella tal-Madonna tal-Providenza is-Siġġiewi li llum l-ewwel Ħadd ta' Settembru tiġi ċċelebrata l-festa tagħha. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra l-Arċipriet tas-Siġġiewi Dun Joseph Mifsud. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nagħtikom merħba minn din il-kappella sabiħa iddedikata lil Madonna tal-Providenza. Tgħidu l-isqof għax ma libis il-kulur tal-Ħadd, il-kulur aħdar illum. Għaliex xtaqt li nuża din il-pjaneta sabiħa li il-benefatturi ta' din il-kappella għamlu biex taqbel mas-sett tal-festa għalhekk libes il-kulur tal-Kanarin illum. Imma qegħdin niċċelebraw jum il-Ħadd, il-jum li fih infakru il-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Din il-kappella sabiħa nfakru wkoll lill-Madonna taħt it-titlu sabiħ tal-Providenza. Hija li weldet il-Ġesu għandha ċavetta għall-qalb tiegħu. U li għalinna taqtowx qalbkom, ħarsu lejn il-ġili tal-widien, ħarsu lejn l-asafar tal-ajru. Fil-fatt, inti u dieħel f'din il-kappella, issib miktub bil-Latin dawn il-kelmiet. Ħares lejn l-asafar ta' smewiet, fi smewiet. U din tfakkarna fil-kelma ta' Ġesu li aħna għandna nafdaw fil-providenza tiegħu. Fil-bidu ta' din il-quddiesa jew nitolbu maħfra ta' kemm il-darba ma fdajniex fil-providenza tagħha. U nitolbu li l-Madonna tgħinna niskopru kemm Alla jħobbna u kemm jieħu ħsiebna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti. Tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-mledmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħid nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Inti qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-fidwa
u għamiltna ulied adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-ulied eżiż tiegħek biex daw kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. Dan jgħid il-mulej: lilek o bniedem, għedlek għassis ta' dar Iżrael, meta tisma' minn fommi xi kelma, għandek twiddibhom f'ismi. Jekk jien ngħid lill-midneb int tmut żgur u int ma tkellmux u ma twiddbux biex jitlaq triqtu, u il-midneb imut fi ħżunitu, imma demmu nfittxu minn idejk. Imma jekk inti twiddeb il-midneb dwar triqtu biex jerġa' lura minna u ma jerġax, u jmut fi dnubu, imma inti tkun salvajt ħajtek. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Issimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru b'lena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' rajt il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Ngħidu flimkien, issimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew inqimu u ninxteħtu qudiemu, għall-kubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċċ tiegħu. Ngħidu flimkien, simgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Mhux li kontu illum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Ngħidu flimkien, simgħu leħen il-mulej. Tieni qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Romani. Ħuti, tkunu obbligati lejn ħadd, ħlief li tħobbu lil xulxin. Kull min iħobb ikun iħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulterju, la toqtolx, la tisraqx, la tkun xrejb u kull preċett ieħor u liema hu kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobbu l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx deni lill-proxmu, mela l-imħabba il-milja tal-liġi. Il-kelma tal-mulej. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk ħuk jaqaf xi dnub, mur sibu waħdu u idbu. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u ħu miegħek wieħed jew tnejn oħra, biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad inqas minnhom ma jkun irid jisma', murejt lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan jew pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema.
Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, Missieri li hu fis-smewwiet jagħtihilhom. Għax fejn tnejn jew tlieta jkunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulejn. Ma nafx jekk tiftakrux li meta Kajjin qatel lil Ħabel, Alla fl-istorja li għandna fl-ewwel ktieb tal-Bibja l-Ġenesi imur ifittex il-Label u lil Kajjin jgħidlu fejn uħuk. U Kajjin jgħidlu mela jiena se noqgħod nieħu sibħija. Din hija traġedja li l-mulej fil-Vanġelu tal-lum u fil-kelma Alla li smajna jixtieqna nevitaw. Li aħna meta naħsbu f'ħutna u f'xulxin l-ewwel ħsieb li jiġina u x'ippurtani m'għandix tiegħi biżżejjed. Kull min qed jismani jifhem x'tentazzjoni kbira jkollna mod speċjali f'sitwazzjonijiet diffiċli ngħidu hekk u x'ippurtani. Il-mulej Ġesu jinsisti li jekk xi ħadd minn ħutna ikollu bżonn min iwitbu jew iwissieħ, din hija parti mill-imħabba ta' bejn l-aħwa. Jekk huk jaqa' f'xi dnub, f'xi żball, mur sibu waħdu u widbu. Ġesu għaliex qed jgħidilna hekk biex aħna noqogħdu nerfgħu salib xulxin, biex nissindekaw il-xulxin, biex dejjem medujin b'xulxin, biex nikkritikaw il-xulxin. Ġesu qed jgħidilna hekk għaliex irid jgħallimna li l-imħabba tfisser ukoll li jekk hija qiegħed fl-iżball inwidbu, niftaħlu għajnejh. Imma biex nagħmilha b'imħabba, x'irid ikolli? L-ewwel nett sens kbir ta' umiltà. Jien qed inwidbek hija ma inti se jkollok bżonn ukoll tagħmel l-istess miegħi meta tiġi ssejħa ħażina fuqi. Għax l-ewwel ħaġa li rrid ikollna f'moħħna meta nippruvaw inwissu l xi ħadd li aħna maħna aħjar minn ħadd. U kull min m'għandux salib għandu domna. Imma li nwidbu l-xulxin huwa sinjal ta' mħabba. Sinjal li jiena u x'ippurtani ma ngħidx hekk, imma li jiena importani li hija jimxi sew. Jekk jisma' minnek tkun irbaħt lil ħuk. Innutaw Ġesu avolja jitkellem fuq wieħed li żbalja. Meta jitkellem fuq min żbalja jgħidilna dak ħuk. Ma jgħidx il-midneb ħuk. Jekk ma jismax minnek ġib ix-xhieda. Jekk aqqas jisma' minnhom mur qgħid lill-ġema, lill-Knisja. U jekk ma jismax mill-Knisja trid tirrispetta l-għażla tiegħu. Imma ma taqtax qalbek minnhom. Ġesu jitkellem dwar il-pagani u l-pubblikani. Imma jekk fil-Vanġelu nsibu x'għamel magħhom il-pubblikani u l-pagani, Ġesu ħa paċenzja bihom, kiel magħhom, semagħhom u wieħed minnhom Zakkew pereżempju l-pubblikan naqra qsajjar, daħal id-dar tiegħu u għenu jikkonverti. Pubblikan ieħor se jaħlu biex ikun apostlu tiegħu li San Mattew. Mela ma jfissirx li aħna ninsew, da ma jridx jaf. Meta niftakru li Ġesu għalinna
żommu b'wieħed paganu pubblikan mhux tagħmel salib kbir fuq rasu jew taqtom ir-reġistru. Ftakar Ġesu kif ħassib ukoll dawn in-nies li ma ridux jafu. Fl-ewwel qari fil-fatt il-mulej bi kliem iebes jgħidilna li se jitlobna kont ta' meta stajna ngħidu kelma ta' ġid u m'għednijiex. Imma iġanna nifhmu wkoll li kulħadd se jkollu l-libertà jisma' minnek jew le, taqtax qalbek. Kultant niltaqa' ma' ġenituri jgħiduli ngħidlu kemm ngħidlu ma jismax minni. Minn waħda jidħol u mill-oħra joħroġ. Qas tista' tkellimhom illum jgħidulek. Ma naqtgħux qalbna, id-dover tagħna irridu nagħmluh b'imħabba, b'umiltà u bil-kalma u bil-ħafna paċenzja. Imbagħad kulħadd irid jerfa' ir-responsabbiltà tal-għażliet tiegħu. Ġesu ifakkarna wkoll li l-għaqda ta' bejnietna għandha qawwa kbira fejn 2 jew 3 jinġabru f'ismi hemm jien f'nofshom. U għalhekk kemm ħaġa sabiħa li min qed isegwini permezz ta' din ix-xandira, permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, iħossu unjoni magħna. Imma kemm ħaġa sabiħa li aħna nibqgħu ninġabru fil-knejjes tagħna, intellgħu lejn is-sema it-talba ħerqana biex il-mulej ikompli iħarisna, iberikna u jħossibna. Minn din il-kappella tal-Madonna tal-Providenza, propju f'dan il-ħadd li l-poplu tas-Siġġiewi, din il-parroċċa antika u għażiża, hawnhekk qegħdin fħall kbir. Wieħed mill-4 irħula li flimkien bnew ir-raħal li llum insemmuh is-Siġġiewi minn għalija Civitas Ferdinand, u ġveru għax ħompex tant poġġa ismijiet kullimkien. Hawnhekk Civitas Ferdinand ismu. U din il-belt li ħompex ta' dan it-titlu prestiġjuż, ħompex kien l-aħħar Gran Mastru. Tajdilna li Alla jipprovdi permezz ta' ibnu, permezz ta' Ummu Marija, imma anke permezz tagħna. Mhux il-bot minn hawn hemm id-dar tal-Providenza. Hemm ħaġa sabiħa li hawnhekk għal sekli sħaħ kien hawn u għataw fostna dil-kappella tal-Madonna tal-Providenza, imma intom tafu li d-dar tal-Providenza li mhux il-bot minn hawn hija teżisti minħabba l-Providenza u l-għoża tal-poplu Malti u Awċi. Il-Madonna tal-Providenza fl-ikonografija tagħha, fi-ġbija tagħha, għandha l-għeneb u żbul huwa il-mument tal-ħsad li wieħed jiġbor l-għeneb u anke jasru. U fil-kwadru antik, il-kopja oriġinali kienet insterqet u mbagħad instabet u llum qiegħda fil-parroċċa tas-Siġġiewi, l-anġli qed iġorru il-frott tal-art. Aħna minn hawn ftit ieħor se nresqu l-frott tal-art u xogħol il-bniedem fuq l-artal u l-mulej jibdlu fil-ġisem u d-demm ta' ibnu. U din hija l-ikbar providenza. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mlej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza.
u tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salvna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nista' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu lill-missier biex jilqa' t-talb tagħna u li hu missier ħanin li jipprovdilna dejjem dak li għandna bżonn. U l-ewwel talba li nitolbu f'dan iż-żmien ta' pandemija hija d-don tas-saħħa. Nitolbu għal daw kollha li milquta mill-pandemija tal-COVID-19, dawk li qed jieħdu ħsieb is-servizzi tas-saħħa, il-frontliners kollha, l-awtoritajiet tas-saħħa, l-awtoritajiet tal-istat. U anke aħna biex inkunu aħwa ta' xulxin u nieħdu ħsieb xulxin. Nitolbu għal kull min qed jaqta' Jiesu mill-providenza t'Alla biex fina l-insara isib id ħanina li nnewlu ilu meta jkollu bżonn. Nitolbu għal poplu tagħna biex jibqa' poplu ġenerus anke dawn iż-żminijiet diffiċli. Bħalissa hawn diversi kampanji ta' ġbir għal missjonijiet importanti. Jalla bil-ftit li għandna kulħadd jagħti milli jista' aħna nkomplu nieħdu ħsieb xulxin. Nitolbu. Lill-Madonna tal-Providenza nixtieq nitloba għal vokazzjonijiet, għas saċerdoti kollha, mo speċjali li għaddejjin minn xinkwiet, għal vittmi kollha tal-vjolenza, tal-abbużi. O Madonna tal-Providenza, ħu ħsiebna inti. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'daw l-aħħar sigħat u f'daw l-aħħar ġranet. Għatihom intom ulej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ejjew insellmu lill-Madonna tal-Providenza. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek.
Għamil li b'din l-offerta natu ġieħ kif jixra lil-kobor tiegħek. U li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna b'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla jeda fl-emejjel kbar tiegħek. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Nikola u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek.
Ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjiebu ħli nagħtijak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nobiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu, nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejra. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek.
ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titma' lill-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni ekbar. Motjalinna minn ibnek il-Aziz. Aħna nimxu l-qudiem sa ma nisjieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Mill-ġdid il-festa it-tajba li d-devoti kollha tal-Madonna tal-Providenza, b'mod speċjali l-poplu għażiż tas-Siġġiewi. Morru il-supposti djaknu jgħida, mela jgħida djaknu, għatina t-tislima. Morru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Daw id-djakni li s-sena d-dieħla kalla jrid jiġu ordnati saċerdoti. Nitolbu ħafna lihom. Il-ġurnata tajba lil kulħadd, mod speċjali lill-anzjani u l-morda li segwewna permezz ta' din ix-xandira u nixtieq nirringrazzja ħafna lil TVM2 u lill-medja kollha li għamlu daw ix-xandiriet possibbli. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa minn din il-kappella fis-Siġġiewi iddedikata lil Madonna tal-Providenza, kappella li tinsab bejn is-Siġġiewi u Warlabsi fejn fl-antik kien hawn ir-raħal ta' ħal kbir li kif jixed l-isem kien wieħed mill-akbar irħula f'Malta. Id-devozzjoni lejn il-Madonna taħt it-titlu tal-Providenza tmur lura l-aktar minn nofs is-seklu 18. Qabel din il-kappella kienet iddedikata lil Madonna fil-ħarba tagħha fl-Eġittu. Infakrukom li d-dispensa tal-obbligu tal-quddiesa tal-ħadd għadha fis-seħħ u għalhekk nappellaw lil persuni vulnerabbli biex jibqgħu isegwu l-quddiesa mid-dar. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website mit-tnejn sal-ġimgħa jista' jċempel fuq 2124-1281 għal aktar informazzjoni. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.